Meta tmur iżżur il-presepju ta' Ħaddingli, mill-ewwel tidħol f'atmosfera tal-passat mimlija b'karattri differenti. Il-kesħa li jkun hawn f'dil-lokalità f'dawn iż-żminijiet iddaħħlek aktar f'dak li setgħu esperjenzaw Marija u Giuseppi meta twieled Libentalla. Fost il-karattri ewlenin hemm min jinseċ. Dis-sena tmur lura f'Malta ġifieri xi 8 sena qabel Kristu jaħsbu. Min jagħmel ħadid? Jiena l-ħaddid, nħabbad fuq il-ħaddid. F'din l-atmosfera illi saħrek mhux diffiċli li wieħed jimmaġina illi kien verament preżenti meta twieled il-bambin. Nifraħ u ngħidlu ġibna l-paċju. Il-Madonna, San Giuseppe u l-bambin kienu mdawrin bil-kant ta' tfal. Bis-sema mija mija naraw il-minħa. Kien hemm ukoll innaċu l-ħmir, ma jinqossu ukoll l-ikel illi issajjar forn tradizzjonali. Din hija t-tieni sena li l-Iskawts ta' Ħaddingli qed jorganizzaw dan il-presepju.